Il-ħajja bħalissa infern. Inżlu missu il-polz tan-nies, ġaħan min jemminkom. Il-faqar qiegħed dejjem jiżdied u din hija realtà li ħafna qed iħabbtu wiċċhom magħha. Dan kunu biss ftit mill-ħafna kummenti b'reazzjoni għal artiklu li kien ippubblikat fuq is-sit elettroniku ta' One News. Artiklu bit-titlu l-inqas qatt ta' nies f'riskju tal-faqar fl-aħħar 6 snin illi jiftaħar biċ-ċifri li kienu pubblikati fl-aħħar jiem u li juru tnaqqis marġinali ta' 0.2% fuq is-sena ta' qabel. Il-verità hi li ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li l-persuni f'pajjiżna li jinsabu f'xifer il-faqar għadhom il fuq minn 85,000. Għal-fini ta' statistika dawn huma kollha persuni li għandhom dħul li ma jaqbis il-11,000 euro fis-sena u bħala numri ifissru 16.7% tal-popolazzjoni. L-istess ħarriġ juri li f'pajjiżna huma aktar minn 100,000 dawk li jinsabu f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali. Minnhom kważi 20,000 huma tfal u żgħażagħ taħt 18-il sena. Kienu bosta dak li kummentaw li l-artiklu tal-Midja Laburista ma jirriflettix verament dak li għaddej minnu l-poplu Malti wawċi, e kif aktar mi għaddi żmien l-afsa tal-għoli tal-ħajja qed tinħass minn kulħadd. Persuni oħra kummentaw li jekk il-prezz tal-prodotti se jibqa' jola ta' kuljum u kulħadd jibqa' jbih kif irid, il-faqar se jiżdied u mhux jonqos, bil-pagi qatt ma jolew. Kumment ieħor indika li anke l-klassi meqjusa bħala medja spiċċat f'riskju ta' faqar, fejn anke dawn qed isibuha diffiċli biex iwasslu sal-aħħar tax-xahar. Fost dak li kummentaw kien hemm intefadal fuq is-sitwazzjoni preżenti fis-soup kitchens, e kif dawn huma verament xhieda ta' kemm il-faqar għadu preżenti f'pajjiżna. Bin-numri ta' dawk li jagħmlu użu minn dawn is-soup kitchens hija dejjem jikber.